Il-Ministru ta' Traffiku Chris Bonnet m'għandux dubju li l-Partit Laburista se jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Nansaħu fuq ir-radju tal-medja tal-Labor il-ħadd filgħodu kif saħaq li jekk Gvern Laburista jagħmel pjan għas-snin li ġejjin, ċert u biddikjarar li se jirbaħ l-elezzjoni ironikament stqarrija li ta' tixtifhem li l-Gvern sissa għadu ma fassalx il-politika għas-snin li ġejjin. Mardu nfasslu dik il-politika għall-10-15 sena li ġejjin. Namluha u l-elezzjoni li ġejja u bid-dikjar ta' ngħidha nerpu għażgur jom għandi. Intant Bonnet iddeskriva nuqqasijiet kbar tal-Gvern tal-Labor fl-aħħar 11-il sena bħala imperfezzjonijiet kif insista li jekk tpoġġihom fuq miżin it-tajb tal-Labor jispikka ħafna iżjed. Ta' meta fost id-deċiżjonijiet ħżiena hemm il-frodi tal-isptarijiet mid-dil ta' Vital Stewart fejn il-familji Maltin u Awċin insterqu mal-400 miljun euro illi il-Ministru iddeskrivihom bħala fatti illi sempliċiment setgħu saru aħjar. Għal-ġid li jagħmel Partit Laburista minkejja l-imperfezzjonijiet tiegħu fil-Gvern, naħseb li meta tpoġġi miżin huwa ħafna jaqleb ħafna iktar lejn tajjeb lejn dak li forsi se tasar daqsxejn aħjar. Il-Ministru insista li pajjiżna huwa ekonomikament b'saħħtu bil-maġġoranza tal-Maltin qed jgħixu tajjeb. Fid-dawl taż-żieda fil-prezzijiet tanti li l-imsieħba soċjali qed jinsistu li l-iskema stabbilta kienet waħda li ftit li xejn ħallit effett. M'għandix dubju l-aspett ekonomiku qed tajjeb. F'dan il-pajjiż il-maġġoranza kbira tan-nies qegħdin tajjeb. Issa rridu nħarsu naqra lejn dik li hija l-kompożizzjoni u l-infrastruttura totali ta' pajjiżna. Kif ġo pajjiżna stess se ngħixu aħjar. Madankollu, il-Ministru ammetta li dan il-Gvern ma jistax iwettaq kollox u li se jagħmlu miljun żball. Nistgħu nwettqu kollox lejn impossibbli. Impossibbli żbalji ħanamlu miljun għax perfetti maħniex. Francesco Catania, Net News.